Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li l-Kabinett tal-Ministri se jiddiskuti il-possibilità tal-loti ta' maħfra presidenzjali li 3 studenti u lettur li tresqu l-qorti akkużati b'ethical hacking taleb free hour fl-2022. Dr. Abela ħabbar dan f'kummenti li tal-il-medja fit-tmiem is-summit speċjali tal-mexxija tal-pajjiżi Ewropej fi Brussell. Hemm 3 żgħażagħ, hemm lettur illi għaddejjin proċeduri kriminali nħossien ġustament ukoll. U għalhekk ukoll nemmen li dan huwa wieħed minn dak il-ftit każijiet li jista' jibbenefika mill-prerogattiva li għandu l-Kabinett biex kun jista' jtemm dawn il-proċeduri kriminali u għalhekk din hija diskussjoni li beħsibni ntella quddiem il-Kabinett tal-Ministri għal diskussjoni u l-eventwali deċiżjoni biex bis-saħħa tal-prerogattiva li l-Kabinett dejjem juża bl-aktar mod għaqli dik il-prerogattiva nużuha biss aħna f'ċirkostanzi bħal dawn inkunu nistgħu nagħmlu dik il-konsiderazzjoni u naslu għall-eventwali deċiżjoni wkoll hemmhekk biex inkunu nistgħu ntemmu dan il-proċeduri kriminali mill-aktar fis. Dr. Abela sostna li dan il-każ għandu jiġi indirizzat mhux biss mill-att legali, iżda wkoll minn perspettiva ta' żminijiet u enfasizza li l-Istat għandu jieħu responsabilità meta jonqos milli jaġġorna l-liġijiet skont ir-realtajiet teknoloġiċi tal-lum. Aktar kmini din il-ġimgħa Michael De Bono, Giorgio Grigolo, Luke Bjornsherry u l-lettur Mark Joseph Vella tresqu fil-qorti akkużati brabta ma' aċċess mingħajr permess fl-app free hour u ma wieġbu mhux ħatja għall-akkużi miġġuba kontrihom u l-każ ikompli.